l-20 sena tal-Ikirix minn April fuq 1. Faxar snin taħt gvern laburista, il-familji Maltin u Għawċin ifrankaw aktar minn 1.4 biljun euro mill-kontijiet tad-dawl tagħhom. Dan hekk kif wara li fl-2014 gvern laburista kien wettaq l-akbar weda elettorali tiegħu dak iż-żmien dik ta' roħs ta' 25% fil-kontijiet tad-dawl. Minn dakinhar law, il-prezz tal-enerġija baqa' stabbli f'pajjiżna dan anke wara bdiet il-gwerra fl-Ukrajna u magħha faqqet il-kriżi fis-settur tal-enerġija li rat il-prezzijiet jisplodow madwar id-dinja kollha. Dwar dan One News tkellem mal-Ministru responsabbli mill-Enerġija Mirjam Dalli li fissret dan bħala aktar flus fil-but għall-familji għal aktar kwalità ta' ħajja aħjar u aktar flus għan negozji biex ikomplu jinvestu għal aktar tkabbir ekonomiku u aktar impjiegi ta' kwalità. Għamilna qabża enormi ġifieri fi żmien Gvern Nazzjonalista kellna fost l-ogħla kontijiet fl-Unjoni Ewropea. Illum għandna fost l-iktar kontijiet irħas fl-Unjoni Ewropea. U din qegħdin nagħmluha biħsieb għaliex irridu nħallu aktar flus f'idejn il-familji tagħna. Hawnhekk il-Ministru Dalli semmit eżempji ta' kif il-familji Maltin u Għawċin gawdhom mir-roħs tal-kontijiet tad-dawl f'dawn l-aħħar 10 snin. Pereżempju, jkollok koppja li l-kont tagħhom jiġihom madwar 400 euro fis-sena li kieku ma żammejniex il-prezzijiet stabbli, dak il-kont kien jaqbes 800 euro. U l-istess jekk ikollok familja terba li bħalissa il-kont tagħha jiġiha 670 euro li kieku ma żammejniex il-prezzijiet stabbli, kieku dak il-kont illum qabes l-1200 euro. Il-Ministru Mirjam Dalli innutat id-differenza bel-Partit Laburista u l-Partit Nazzjonalista fis-settur tal-enerġija. Irridu naċċertaw ruħna li l-familji tagħna ikollhom is-serħan il-moħħ. Niftakru fi żmien Gvern Nazzjonalista meta qabbad u qolla l-kontijiet. Mhux biss kellek ħafna familji li spiċċaw lanqas jagħmlu ċertu affarijiet li kienu jagħmlu qabel, kellek ħafna industrija li bdiet tagħlaq il-bibien tagħha. Kellek ħafna postijiet tax-xogħol li waqgħu lil ħaddiema tagħhom bil-4-day week. Kellek ħafna ħaddiema li huma inċerti dwar il-futur tagħhom.